Jiena ma ik ikkampanja kontra sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Jiena dak iż-żmien kont ġurnalista, kont ġurnalista ma Television li jappartijani għal partijt Laburista u ovvjament kullħat jaff x'kienu tal pozizjoni tal-Partit Laburista dakinhar. Pero r-roll tiegħi dak iż ma kienx bħala persuna li jeda tik kampanja jina kont persuna pal ġurnalist li mur jirrapporta events differenti tal-Partit Nazjonalista u tal-Partit Laburista f'dak il perjodu li kienet għaddeja il-kampanja għal-referendum ta' tħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. jena kellu roll ta' ġurnalist back then kien nizminu koll, pero li jiena konta dan għamel l istudju tijaj ta' Masters, in European Studies, MA in European Studies, għalix xtaqt li mux sempliciment nisma xkienu għedin jajdu l-politiċi, ma xtaqt nitħol iktar fil-fond ta' xini din l-istituzzjoni, ta' xini l-Unjoni Ewropea. U f'dak iż-żmien jina formajt il-ħsib tijaj. Fil-fat, jekk tara forsi xie artikli li kont ktibt lura dakinhar, jiena dejjem jina dejem kont najt li minix kontra tħul ta' pajizna fl-Unjoni Ewropea, pero kont nemmen li dak-żmien ma konniex preparati bħala pajiz. il il-ġurnata għadde Fil-partnership dak-żmien? L-aktar mill-li kont nemmen fil-partnership, iktar kont nemmen li pajizna rrit isaxħax iktar il bażi ekonomika tijaw biex un iva jiva li jidħol fl-Unjoni Ewropea bħala stat membru bħal istati membri l-oħra. Appuntu il-Partit Laburista sena ilu rebaħ b-36 vot li nara li hija plawzibli li l-Partit Nazjonalista jerġa jirpilja dak l-ammont kbir ta' nis li telef fl aħħar elezzjoni. Tritt is li għedin nitkelmu sena em, wara elezzjoni ġenerali. U l-ewel sena ta' gvern minn dak li rajt jien sissa għatma tkun sena faċli. Ġifiri l-ewel sena ta' gvern, dejjem rajt li gvern jiet jitilfu l-fiduċja bammont sostanzjali. Jina nara situazzjoni, metat nitkellem man nis, għan situazzjoni fejn nis din jaraw il-gvern jiet jindritza l-affarijiet on a level, iġifiri jektaris taris li l performance tal-gvern, għafna nis jiejdu l li l gvern għati performja tajjeb, jek tara il-trust levels ta' zewċ mexxejja. jider li muskat għandu aktar fiduċja min nis. Pero naħseb li dan il-gvern wara li kun ġab fuq saħi il-makro level irrit jibda it saħiva lil-person individuali. Għanaj l-aklimu ma s li jina jinteressawni. Jina jinteressani l-qasam tal U maħtaniet nil-qasam tal-impegħi, muxa dan nitkellem dwar opportunitajiet t-impegħi ġodda bis. Ma' irritna nara li konna opportunitajiet ta' xogħol li kollom kondizjonijiet tajba. Il-gvern kien ilu jgħamil studi l-ura mis-sena 2000. U l-studji kolla li kienu saru dajem kienu jindikaw li għanna morru għal-ġenerazzjoni tal-elettriku bil-gas. Dan il-gvern għabel l-ħar elezzjoni kien għamel il-proposta li kunem tankijiet fuq l-art. or the gasification unit for alert Umbat, sema xkellom xie għajdu n-nis propju dwar dan, fejn kif fl environment Impact Statement der blaktar moċċar li n-nis jipreferu li kollom floating storage unit biex la darba ikunem infrastruttura li twassal il gas diretta l-power station minna jirħtijġa l-floating storage unit jibqa fil-port dan ikun jista juħroċ il-barra. Sissa na situazzjoni fejn jektara l ta' nisa li jahdmu u l ammont tarġi li jahdmu hemm diskrepanza ta 30% ġifri għandek aktar rġi li jahdmu li nisa. Konta dan għaraw statistika, jir li f-pajizna għanqas min 60% tan-nisa li jistaw jahdmu fil fatta ta' din jahdmu. jir li min għandu tfal fall min minqas min nisa li mandom x-tfall. Għalix nisa li għandom t tfal jahdmu 20% tinqas min nom min dawk li għandom x-tfall jina għandi tifel zaħir. Mela, meta ġejt approach biex noħroċ għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew, dik kienet il-priorità number one tijaj. U qabel ma għetti vajo u le, tkellimt ma' raġel tijaj, John, biex naraw, għaxin għalija jek għan tħol għal din il-challenge, mi xaġa għan nitħol għalija wahdi, għan nitħol jena, għan nitħol l raġel għan nitħol tifel familja kolla.